Waqt li kien qed jitkellem fil-Parlament, Austin Gatt ħareġ b'kalkolu ġdid ta' riżultat ta' referendum dwar id-divorzju responsabbli li ma' referendum għadda bi 53% tal-voti. Iżda Austin Gatt fil-preżenza ta' Lorenz Gonzi inkluda fis-somma lil dawk li vvotaw le li ma vvotawx u li ħassru l-vot. Għalhekk konkluda li 38% biss tal-poplu ivvutaw iva. U issa li vvotaw 38% tal-votanti iva għal-referendum jippretendu li aħna wkoll irridu bil-fors inbidlu l-opinjoni tagħna. Austin Gatt irrepeta li huwa ser jivvota le u qal li mhux ser jieħu lezzjonijiet minn ħadd dwar ir-referendum. Filwaqt li reġa' repeta li mhux ser ikun kandidat għal elezzjoni ġenerali li ġejja, beżza li wieħed ikun qed jara sal-ponta ta' mnieħru jekk ma jarax li wara d-divorzju dalwaqt jibda d-dibattitu dwar l-abort. Dan minkejja li żewġ naħat tal-Kamra ripetutament qalu li huma kontra l-abort. Austin Gatt argumenta li d-divorzju mhuwiex dritt ċivili, iżda jsir dritt biss jekk il-Parlament jivvota favorih.